Il-ħamis li ġej fil-Parlament se tingħata opportunità biex id-deputati jivvotaw ħalli l-isptarijiet jerġgħu jsiru tal-Maltin, dan wara mozzjoni li ressaq il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament. Minkejja li din il-mozzjoni tresqet madwar ġimgħa ilu u minkejja li din tresqet għaliex direttament tolqot lil Maltin u l-Awċin kollha, il-membri parlamentari tal-Gvern sa tlieta filgħodu kienu għadhom ma ddiskutewx se jagħmlu bil-vot tagħhom u sa tlieta filgħodu kienu għadhom bla pożizzjoni. Niddiskutu għal-ħamis. Ma taqbel li għandna neħdu l-isptarijiet lura għal-Maltin? Bħala grupp parlamentari għadkom ma ħadtux stand fuq għadin? Il-pożizzjoni tagħna tkun magħrufa nhar il-ħamis. Se tkunu qed tivvotaw favur il-mozzjoni biex il-poplu jieħu l-isptarijiet lura? Pożizzjoni tiegħi tkun dejjem fl-interess tal-pajjiż. Ta' fil-ħamis ura. Peress li għadna ma diskutejniex. Minti l-opinjoni tiegħek. Internament, l-opinjoni tiegħi għandi. Però f'dan l-istadju ma nħoss li għandi nesprimihom qabel ma jkolli deċiżjoni meħuda mill-grupp parlamentari. F'din il-mozzjoni, il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li l-Parlament jivvota favur l-isptarijiet San Luqa, Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex biex jittieħdu minant il-kumpanija Stewart u jerġgħu jsiru sptarijiet tal-poplu Malti u Awċi. Madankollu lanqas il-Ministru ta' Għawdex ma ddikjara li se jivvota favur l-Awċin. Inti se tkun qed tivvota favur l-Awċin? Biex jieħdu l-isptarijiet lura? Għadek ma ħadx stand Ministru fuq x'ħad tagħmel rigward l-Isptar ta' Għawdex? Saxin jasal nhar il-ħamis, taraw fil-Parlament. L-Oppożizzjoni resqet din il-mozzjoni wara li l-privatizzazzjoni tal-isptarijiet ma waslitx għall modernizzar tal-istess isptarijiet waqt li l-poplu Malti spiċċa ħallas madwar 250 miljun euro.